Ikkontestajt tal-kariga ta' kap biex inkun ta' servizz għal poplu Malti Gawċi. Stqar Alex Borċ meta s-sibt kien intervistat minn Albert Gawċi Cunningham. Intervista li matula il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li bħalissa qed jiġi diskuss ix-shadow cabinet il-ġdid li se jkun qed jitħabbar fil-jiem li ġejjin. Matul din l-intervista Alex Borċ wieġeb id-domandi kollha li sarulu fuq temi varji. Dwar l-enerġija huwa qal li bħala pajjiż iridu naħsbu fit-tul u naraw alternattivi li jżommu l-kontijiet baxxi fosthom b'enerġija li tiġġedded. Jiena rrid li ninvesti f'affarijiet permanenti illi jżommu l-kontijiet tal-poplu baxx iktar milli suppost. Brabta mażida fil-popolazzjoni Alex Borċ qal li lest jibda jindirizza din il-kriżi billi ssir analiżi serja tas-sitwazzjoni preżenti għaliex il-gvern naqas milli jagħmel dan. L-ewwel qabel kollox tibda tara x'għandek f'pajjiżek. Jiġri l-gvern naqas milli jara x'hawn f'pajjiżna. U għalhekk jiena waħda mill-proposti tiegħi li nagħmlu labor market study illi inti tara kemm hawn barranin f'pajjiżna, kemm hawn jaħdmu f'pajjiżna b'mod regolari u b'mod irregolari, is-setturi li huma dipendenti fuq il-barrani, is-setturi li nistgħu nżidu l-Maltin u naqsu mill-barranin, u minn hemm imbagħad tibda tirranġa s-sistema biex tindirizza dan l-istudju li jsir. Brabta mas-settur tas-saħħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista ippropona li min jistudja għal nurse, carer jew healthcare practitioner ikollu l-istipendju li jiżdied għal paga minima nazzjonali u bekk jiġu inċentivati aktar Maltin li jidħlu jaħdmu f'dan is-settur. Hawnhekk Alex Borċ kompla jisħaq dwar il-bżonn ta' labor market study. Hemm bżonn ta' labor market study. Ġifieri inti stess tajtni risposta li viva hemm bżonn labor market study biex naraw li ma setturi għandhom bżonn il-barrani, li ma setturi nistgħu ndaħlu l-Malti flok il-barrani u li ma setturi jistgħu jiddependu totalment mill-Malti. Dik issir permezz ta' labor market study. U għalhekk jien qed nipproponi illi illum qabel għadha tissir labor market study biex mhux qed ngħid inkeċċu l-kulħadd, però naraw li ma setturi bil-forsi naħmu bil-barrani u li ma settur nistgħu ninċentivaw l-Malti. Rigward il-kriżi ta' traffiku, il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma il-bżonn li ninvestu fit-trasport tal-massa. U hawnhekk fakkar anke fil-fatt li l-gvern ta' Roberta Bela kien semma li se ssir metro iżda din baqgħet ma saritx. Irridu nerġgħu niksbu l-fiduċja tal-poplu fil-public transport perdu nofrulhom public transport effiċjenti. Irridu nagħtuhom mass transportation system li tkun effiċjenti. Fosthom it-tram. Nicole Xiberra Żbalbi għal Net News.